Numru ta' ambulanzi u pulizija seħu fi triq fl delif birkirkara war l-isfronda saqaf kawza ta' knata nilli waqaw minn binja li bħalissa tinsaf fi stat ta' kostruzzjoni biswit din l-istess dar. Il-kas seħftit qabel is-sija ta' war nofsinar. Net news insab informati li ħat ma' weġġaf dan l-inċident għalix fil ħin li fih waqqa saqaf fortunatament ma' kienem ħat fil residenza u bekk is-sidin ta' dar jistaw joddu għab wahda. Fil-post waslu tobbo infermieri kif membri tal-protezzjoni ċivili kimma mal l-pulizija kienu prezenti sabiex jassistu. Min l-ħsara ftit li xejn kienet evidenti minnaħa ta' triq, il-pulizija għal xiħin għal u l inklus għad-dar li t dan is sid fejn għaddej il-bini. Sa' jessa għadu muxċar il-raġuni l-waslet biex ċedew dawn il-knatan. Minħabba dan l-inċident fil-post kienem il preżenza tal-uffiċjali mill awtorità tal-bini kif ukoll kollu HSA illi b'dew l-investigazzjoni minnaħat tagħhom sabiex jistabilixxu x'wassal għal dan l-inċident li evidentament seta' jinbidel fi traġedja oħra li kieku f'dak il-ħin kienem in-nies id-dar